Malta kienet fost il-144 pajjiż li tul l-aħħar ġimgħa pparteċipaw fl-Assembleja Ġenerali tal-Aġenzija Internazzjonali tal-Enerġija Rinnovabbli li tlaqqet f'Abu Dhabi. Waqt din l-14-il sessjoni l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Miriam Dalli għaddiet messaġġ b'saħħtu favur l-użu tal-enerġija rinnovabbli u l-importanza li din it-tranzizzjoni tadotta politika b'saħħitha favur il-ħiliet u t-taħriġ tal-ħaddiema. Tul din l-Assembleja ħadu sehem aktar minn 1300 parteċipant minn madwar id-dinja. Il-Ministru Dalli tkellmet dwar l-importanza li pajjiżi b'realtajiet differenti jaqsmu l-aħjar prattiċi biex bekk jinstabu soluzzjonijiet innovattivi. Tedin naħdmu fil-qrib ukoll mal-Aġenzija Internazzjonali għall-Enerġija Rinnovabbli għaliex il-politika li qegħdin immexxu l qudiem li nżidu kemm jista' jkun l-enerġija rinnovabbli f'pajjiżna qiegħda tkun ikkonsidrata bħala politika pożittiva ħafna b'mod partikolari għal gżejjer li huma stat u li huma żgħir fid-daqs. F'indirizz tagħha l-Ministru tenniet li fl-aħħar snin Malta adottat inizjattivi sinifikanti biex tkun aktar sostenibbli u spjegat kif il-pajjiż irreġistra tnaqqis sinifikanti tal-emissjonijiet tal-gassijiet serra fis-settur tal-enerġija bi kważi 60%. Spjegat li dan is-suċċess kien riżultat tal-bidla li l-pajjiż għamel meta qaleb mill-heavy fuel oil għal sorsi ta' enerġija aktar notfa. Il-Ministru Dalli spjegat ukoll li Malta qed tħares lejn l-investiment fl-enerġija nadifa kemm fuq l-art kif ukoll fuq il-baħar. Hija rikonoxxiet l-importanza tal-kollaborazzjoni u l-bdil ta' informazzjoni u kompetenzi f'dawn l-oqsma. Fil-fatt Malta ntalbet biex tingħaqad fl-inizjattiva SIDS Lighthouse biex stati b'ċirkostanzi simili jaqsmu mhux biss l-arfien imma jkunu ta' appoġġ fuq oqsma bħal huma s-sigurtà tal-enerġija, l-affordabilità u jaċċelleraw it-tranzizzjoni lejn l-enerġija rinnovabbli. Malta qiegħda tagħmel parti wkoll issa mill-inizjattiva li tissejjaħ Lighthouse Initiative li ġib flimkien dawk il-gżejjer stati żgħar li qegħdin jagħtu impenn b'saħħtu ħafna fejn tidħol l-enerġija rinnovabbli. Sa dan it-tant il-Ministru Dalli konkludiet l-intervent tagħha billi saħqet li Malta tkun proattiva biex tagħti sema favur l-azzjoni klimatika e kif se tkun qed twaqqaf l-ewwel awtorità fl-Ewropa li se tkun iffokata fuq l-azzjoni dwar il-klima.